Il-Gvern introduċa tilqim ġdid kontra il-marda tal-meningite fil-formularju tiegħu. Ta' kull sena f'pajjiżna jkun hemm bejn 10 u 15 il-każ ta' mewt jew kundizzjonijiet serji kawża ta' din il-marda u li permezz ta' dan it-tilqim li jindirizza fost oħrajn il-mikrobu tal-meningococcus pajjiżna ser ikun preparat minn fuq s'isfel kontra din il-marda. F'konferenza tal-aħbarijiet id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega li permezz ta' din it-tilqima il-Gvern Malti issa joffri t-tilqim kollu li jindirizza 3 mikrobi ewlenin li jikkawżaw il-meningite. Illum qegħdin nintroduċu minn ħlas żewġ tilqimiet oħra li huma kontra meningite l-aktar komuni, dik li hija il-meningococcus jew meningitis B. Li jfisser li allura issa l-Gvern se jkun qiegħed jagħti l-firxa kollha tat-tilqim kontra meningite minn ħlas. Bekk il-ġenituri ta' tfal li ser ikunu qed jingħataw it-tilqim kollu relatat mal-meningite ser ikunu qed jifrankaw madwar €700. Kun qiegħed jifranka ma' €700 għal kull tarbija b'investiment ta' €3 miljun fis-sena. Fil-fatt ftit tal-ġimgħat ilu l-Gvern kien ħabbar ukoll l-introduzzjoni tat-tilqima tal-pneumococcus li trabi fuq il-formularju tal-Gvern. Tilqima li kienet tingħata biss f'pajjiżna wara ħlas ta' €200 u li tilqa' għal mart fil-pulmun, il-pneumonja u infezzjonijiet fl-imnifsejn u fil-moħħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.